Kien propju hawnhekk f'din it-triq illi l-bieraħ filgħaxija mara ta' 30 sena mir-Repubblika Ċeka ttajret minn vettura misjuqa minn ġuvni ta' 22 sena. Kif qegħdin taraw warajja triq illi pjuttost hija triq traffikuża madankollu diversi studenti universitarji xorta waħda jaqsmu din it-triq. L-inċident seħħ l-ħabta ta' 29 ta' 3 filgħaxija meta Olga Baranowska kienet qed taqsam triq Dunkarm illi tagħmel parti mill-bypass ta' Birkirkara qrib l-Università f'Talqroq. Baranowska kienet sejra lura fl-appartament tagħha li jinsab faċċata ta' l-Università meta ttajret minn vettura ta' tip Fiat Punto. Jidher li kif il-mara niżlet għal parti t'isfel wara r-railing intlaqtet mill-karozza min-naħa tas-sewwieq u spiċċat ħadet tisbita x'aktarx mal-bankina. Fuq il-post sejħet ambulanza li waslet ftit tal-minuti biss wara għaliex l-isptar jinsab biss ftit metri l-bogħod. Il-vittma ttieħdet lejn l-isptar Mater Dei fejn ingħatat kura medika fid-dipartiment ta' l-emerġenza. Aktar tard qalbet allar u kienet iċċertifikata li tinsab fil-periklu illi titlef ħajjitha.